Dinatura jiena. Is-soċjologu ex-kandidat nazzjonalista Michael Briguglio fakkar li l-Partit Nazzjonalista nnifsu fil-passat ippropona l-istess soluzzjoni li qed jissuġġerixxi l-Gvern bħalissa permezz ta' mekkaniżmu ta' żblokk biex jekk tibqa' ma tintlaħaqx maġġoranza ta' 2/3 tal-Parlament wara 2 votazzjonijiet dwar il-ħatra ta' kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika jittieħed vot b'maġġoranza sempliċi. Dr. Briguglio kien qed jiġi intervistat mill-ġurnalist Glenn Falzon fil-programm Insights fuq ix-xandir pubbliku. Situazzjoni ta' tħassib, miex situazzjoni feliċi, però jrid ikun hemm soluzzjoni għaliha. Issa, il-Gvern ħareġ bil-proposti tiegħu illi huma simili ħafna ikolli ngħid tal-proposti illi kien għamel il-Partit Nazzjonalista fil-passat, però mhumiex l-aħjar soluzzjonijiet, jiġifieri idealment inti jkollok 2/3 konsens ta' mill-inqas 2/3 għal ħatrit bħal-Ombudsman u l-Standards Commissioner. Ġifieri issa l-PN qed qiegħed kontra l-proposti li kien għamelu huwa stess qabel għax ma qabilx ma' nomina li ressaq il-Gvern. Jien mhux qed ngħidlek, però qed ngħid li fil-passat il-Partit Nazzjonalista għamel proposti illi jekk ma jkunx hemm 2/3 jirdu jgħaddu b'maġġoranza. Sempliċi. Deadlock mechanism. Yes. Dr. Briguglio qal li biex isiru ħatriet kostituzzjonali importanti bħal tal-Ombudsman u tal-Kummissarju gal ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika ma jafx b'soluzzjoni aħjar mill-mekkaniżmu ta' żblokk li qed jipproponi l-Gvern. Però jekk m'hemmx kunsens bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, għal hemm ħanaslu, jiġifieri m'hemmx alternattiva għaliha. Jekk mhux ħajkun bil fuq l-Ombudsman u l-Standards Commissioner u m'hemmx iż-2/3 parlamentari, bil-fors ħajkonna naslu għal-sitwazzjoni ta' maġġoranza. Mhux qed ngħid li hija l-aħjar soluzzjoni, imma jiena ma nafx b'soluzzjoni aħjar minn dik. Il-mekkaniżmu li qed jipproponi l-Gvern u l-Partit Nazzjonalista u sħabu ta' Repubblika issa huma kontrih huwa fil-fatt l-istess li kienet semmit l-Oppożizzjoni f'dokumenti tagħha u anke sistema li proponieta l-Kummissjoni Venezja. Il-mekkaniżmu għandu lan li jwassal l-bil b'2/3 fil-Parlament dwar il-ħatra ta' Kummissarju tal-Standards b'tentattivi fil-Parlament għal dan il-għan isiru għal aktar minn darba. Fl-istess ħin dan il-mekkaniżmu joħloq żblokk jekk ikun hemm attitudni bħal tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-ewwel qabel dwar persuna biex tinħatar f'din il-kariga u wara bidel il-pożizzjoni minħabba li jekk ġeluh jagħmel dawk li verament imexxu il-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li nota dan, il-Partit Laburista fakkar ukoll il persuna nominata għal kariga ta' Kummissarju tal-Standards l-ex Prim Imħallef Joseph Azzopardi li issa l-Oppożizzjoni qed tmur kontra n-nomina tiegħu kien ġie nominat fi żmien il-Gvern Nazzjonalista. F'dan l-isfond il-Partit Laburista irrimarka li l-problema tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jew aħjar ta' dawk li qed jieħdu deċiżjonijiet għalih hija li b'demokrazija jifhmu li tgħaddi biss u dejjem tal-minoranza.